L-huma responsabbli mill-frodi li wettqu il-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri għandhom jibdew billi jroddu lura il-flus li nsterqu. Ek stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat fil-programm Extra fuq TVM fejn saret referenza għal frodi li wettqu l-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri meta s-sieħba tal-Ministru Bartolo illum il-mara ingħatat xogħol fantasma ta' konsulenza għal paga ta' kważi 70,000 euro. L-ewwel ħaġa ma jridu jagħmlu ma jfissirx li b'daqshekk ikunu solvew. Tal ma jridu jagħmlu huwa illi din tirritorna il-flus kollha lura. Għaliex dan huwa serq tal-poplu. Bernard Grech irrefera għal dak li qal Roberta Bela meta stqarr li dan il-każ ta' frodi huwa magħluq għax hu kien keċċa lil Amanda Muscat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa għaliex il-Prim Ministru keċċija jekk verament kien jemmen li l-mara tal-Ministru kienet qed tagħmel xogħla. U la darba l-Prim Ministru qalilna issa illi din case closed għax jiena kont keċċejta għal di, qed jammetti li kienet ħażina għalhekk keċċija, jekk verament keċċija. U allura għalhekk kienet ħażina u keċċija għandha tirritorna flus lura l-ewwel ħaġa. It-tieni, il-ħażin m'għamletu xi biss, il-ħażin għamlu wkoll min ippermettih. Min ta' parsi kien qed jieħu konsulenza u ma kienx qed jagħtiha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li post dawk li permettew dan is-serq u frodi madux tenibbli u għandhom jirriżenjaw jekk le Roberta Bela għandu l-obbligu li jneħħihom. Dawk li kienu jafu u li permettewha. Clint Camilleri u allura anki Clayton Bartolo li kienu huma il-perċimes ta' din il-biċċa xogħol taħt il-protezzjoni tal-Prim Ministru, it-tnejn li huma rridu jirriżenjaw u jekk le il-Prim Ministru għandu jkeċċihom. Matul il-programm Bernard Grech irrefera għal fatti li l-Partit Nazzjonalista qed jattira lejh nies ġodda u qed jibni koalizzjoni mal-Maltin u l-Awċin ta' Rida Tajba li jixtiequ jaraw bidla fil-mod kif qed isiru l-affarijiet. Ma' dawn hemm ukoll imsieħba soċjali li qed jaqblu ma' ħafna mill-ideat u l-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif pajjiżna għandu bżonn bidla fid-direzzjoni li sejjer fiha u tenna li hu biss Partit Nazzjonalista li jista' jagħti dik id-direzzjoni.